فينا مولاي نشتيقنا في دولتك بالفرج القلوب هنا لينا وفي اسمك اسنا ميل سارت لي جربنا في دنوب خلص لي شمولي فوقلي موتي إن صالحتيها توليدك ضايفي كونا طفنا مدبايا ترونا سابيش نيشو على ديم صافي Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Jeħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Int il-mibgħut tal-Missier li turina imħabtu mulej ħniena. Kristu, int minn fuq is-salib tajtna il-ħajja fik. Kristu ħniena. Mulej Ġesu, inti il-paċi ta' dawk kollha li jsibuk u fuqhom jixtħu il-ħarsa tagħhom. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti biex teħlisna mis-seta tal-għadu tagħna, rid li jibnek jieħu il-mewt tas-salib għalina. Għati lilna għaddejja tiegħek il-grazzja tal-qawmiena għal ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla, u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-profeta Eżajja. Sidi il-mulej tani il-sien ta' wieħed jitgħallem biex narraf nejn lill-lajjien b'xi kelma. Ta' kull filgħodu jqajjimli l-widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sid il-mulej fetaħ li widinti u jiena ma webbist rasi, ma rġajtx lura. Ta' id-dari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu jnitfuli l-ħieti, ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sid il-mulej jenni, għalhekk ma nitħawwaġġ. Għalhekk għamilt wiċċi b'ħażniet, jien naf li ma jkollix minn xiex nistħi. Dak li jagħmel ġustizzja miegħi jinsab fil-qrib. Min se joħodha miegħi? Ħanoqogħdu għal ħaq flimkien. Min hu kontrija? Ħajersaq lejja. Ara, sid il-mulej jenni. Min se jagħtini t-tort? Il-kelma tal-mulej. U Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni, u Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Għax minħabba fik qiegħed nilqat maqdir u l-mistħija tiksili wiċċi, sirt barrani għal ħuti u li tommi ma jarfunix, għax il-ħeġġa għal darek fnietni, it-tajjir ta' min jajjar lilek waqa' fuqi. U Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. It-tajjir qasam li qalbi u fnieni, fittixt min jadirni u ma sibt il-ħadd, u min ifarraġni u ma kelli l-ħadd. Tawni bikel il-velenu, sqewni l-ħall meta kont bil-għaġġ. U Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Infaħħar l-isem ta' Alla bil-għana, inkabru bana tarat il-ħajr, ek jaraw l-msejkna u jifirħu, u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla, għax jisma' l-fqajrin il-mulej,
ma jistmelx l-imjasrin tiegħu. U Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Glorja u tifħir lilek Kristu. Islim għalik Sultan tagħna, int biss ħennejt għalina fl-iżbalji tagħna. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien wieħed mit-tnax jismu Ġuda l-Iskarjota marant il-qassisin il-kbar u qalilhom: xi tridu tatuni u jiena nagħtikom lil Ġesu f'idejkom. U huma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex l-okkażjoni tajba biex jagħtihom lil Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi, id-dixxipli resqu lejn Ġesu u qalulu: fejn tridna nħejjulek l-ikla tal-għid? U hu qalilhom: morru l-belt tant it-tali u għejdulu: għallek li Mgħallem, is-sija tiegħi waslet. Jien se nagħmel l-ikla tal-għid għandek mad-dixxipli tiegħi. Id-dixxipli jagħmlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għid. Għal-ħin ta' filgħaxija għad fuq il-mejda flimkien ma' 12 u waqt li kell qal: tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jittradini. Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jistaqsih: jaqgħu jien mulej? U Ġesu weġibhom: dak li jmittidu u jbill il-ħobż fi platt wieħed miegħi, dak li se jittradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun mogħti f'idejn l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twilet xejn. Qabeż Ġuda dak li tradih u qallu: jaqgħu jien, Rabbi. Wieġbu Ġesu: int qiegħed tgħidu. Il-kelma tal-mulej. Ir-rakkont tal-Evanġelju iżjies illum jitkellem mit-tradiment ta' Ġuda. U forsi tixxukkjana l-aħħar sentenza li bih jagħlaq il-Vanġelu, l-aħħar kelma li kważi jgħid Ġesu lil Ġuda. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem kieku ma twilet xejn. X'irid jgħid biha din Ġesu? Miskin dan il-bniedem, kif aħna ngħidu bil-Malti, ħela ħajtu. Għaliex l-iskop ewlieni tal-ħajja tiegħi u tiegħek, il-mulej jislifni iż-żmien biex jien nitgħallem induq l-imħabba tiegħu, biex jien nikber f'imħabbtu, biex jien nintebaħ kemm kbira il-ħnina ta' Alla miegħi. Imbagħad nibda nitgħallem jiena wkoll nofri ħajti b'imħabba lil Alla. Dak kollu li nagħmlu b'imħabba u mhux bit-tradiment. Mhux ta' bxejn Ġesu huwa stess qal: Alla u l-flus ma jistgħux joqogħdu ma' xulxejn. Għaliex? Għaliex Alla huwa mħabba. U l-imħabba vera hija mħabba gratuita, mingħajr kalkoli, imħabba b'xejn, dik li tfisser il-kelma gratuitu, gratis. Alla jħobbna b'xejn, mingħajr ma jistenna xejn, imma jħobbna. U tant iħobbna din l-imħabba tiegħu tidher
fejn Kristu nnifsu joffri ħajtu bimħabba għalina. Il-flus x'ifisser? Il-flus ifisser kalkoli. Il-flus ifisser tot. Jien ħanatik biex inti tatini. Jien tajtek daqshekk, mela inti trid tatini daqshekk ieħor. U dan hu li jkisser ukoll ir-rapport ta' bejnietna. Jew nitolbu il-mulej biex jagħtina l-Ispirtu Qaddis tiegħu. Ħalli jenna nintebħu bl-imħabba tiegħu lejna u ma noqogħdux nikkalkulaw dak li aħna sejrin nofru lil xulxin, imma dak li għandna nofruh lill-oħrajn bimħabba, gratuità, għax hekk ħabbna Alla. Il-mulej Ġesu jgħallimna l-erf tas-sew ta' min jittama fih. Nitolbu għalhekk biex jenna narfu fiduċja l-imħabba tiegħu lejna u ngħidulu biex jenna ħalli nkomplu nurruh imħabbitna u nimxu warajh. Ngħidu flimkien għenna mulej għall-Knisja sabiex qatt ma tasal li titradixxi lil Kristu il-għarus tagħha nitolbu għenna u mulej għall-mexxejja tal-popli sabiex jimxu fit-triqat tad-dialogu ħalli dejjem ikun hemm futur ta' paċi għall-umanità nitolbu għenna mulej għalina l-koll biex innatfu qalbna ħalli jkun tista' tilqa' fija il-preżenza ħajja u gratuita tal-għid ta' Kristu nitolbu għenna mulej. Min dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli mulej, imla il-familji tagħna bl-ispirtu ta' Omna Marija, il-qaddejja tal-mulej, il-qaddejja tal-umanità, għax tħobb hija tpoġġi ħajjita għas-servizz tiegħek mulej u għas-servizz tagħna. Taħt il-mant tagħha aħna npoġġu il-morda u l-dawk kollha li jduru bihom nitolbu għenna u mulej. U Alla missieri lena ilqa' it-talba li qegħdin nagħmlulek biex aktar ma joqrob il-jum tal-għid li fih Kristu wara li xerred demmu għal dnubietna qam rebbieħ fuq il-mewt ikollna s-semm miegħu fil-glorja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Lina mulej, henna lina mulej, henna lina. Lejk mulej nollu lubna jismana, għalix fiki tamajna finike. Henna lina mulej, henna lina. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek u fil-ħnina tiegħek għatina li niksbu l-frott ta' kull ma qegħdin nagħmlu fġieħ il-misteru tal-passjoni ta' ibnek li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Waslu il-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li bija ibnek salvana u l-qawmien glorjus tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom
issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu l-qadim tagħna u nfaħkru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Siedna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art. Osanna fil-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru salvana jint u salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontanna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni jimqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoq lejx tħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Inħobbok fuq kollox. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġalla darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok ejja fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' inħobbok għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fakkarkom hekk li issa għada huwa ħamis ix-xirka, jum li niftakru fis-saċerdoti tagħna nitolbukom hekk biex titolbu għalina ħalli aħna nkunu tassew ġbija ta' Kristu għaddejja ta' xulxin. Għalhekk ma jsirx quddies fil-knejjes, imma mbagħad fil-għaxija ssir il-quddiesa tat-tifkira ta' twaqqif tal-Ewkaristija fis-6:30 ta' filgħaxija. Din issir fil-magħluq u tiġi imxandra fuq Radju Marija u fuq il-paġni soċjali tas-Santwarju ta' Pino. Tard imbagħad bejn it-8 u l-11 il-Knisja tkun miftuħa għat-talb privat quddiem Ġesu. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, wettaq il-qlub tagħna fit-tama li inti bil-mewt ta' ibnek bħala bniedem għad tatina il-ħajja ta' dejjem kif jurina il-misteri qaddisa li jiċċelebrajna bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Komplu għejxu fil-paċi tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla.
kienet jimbikkiha, l-om dejn bina fid-batiha, fuq salib il-tenedel. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, dak li mrar blunġieħ mitmuha, jifet sejf il-miknet. Kem dbatiha f'qalb uġuha, li madweja li jifniha, ħasset l-om jimbirka. Meta jmut il-ġisem tagħna